Il-liġi tal-IVF se tiġi iffirmata għaliex meta liġi tgħaddi mill-Parlament trid tiġi iffirmata. Tiġi firmata, inti sissa maċ li jiena se niffirma, tiġi firmata. Dak ifisser li inti ser tajt isma' jiena se nħalli fidejn se nkun qed insifer jew se Ma mmorrux dak l-argument. Sissa nistanat tiġi firmata. Lax, indirettament, xorta ġviri, iż-żewġ xenarji, jew tiffirma direttament, jew jiffirma l-aġent president. At the end of the day, inti għed tendorsja. L-importanti. Għalix inti għallura ma taqbaċu tiffirma. L-importanti. Sinjali għandek dubju, għat għandek dubju morali, għax kuku tajta nifirma da' s-sir. Ifimni, ma jitrux dal-argument għawnek. Ma żmien nitkellmu ktar qudiem mela le. L-importanti illi il-Parlament jiġi rispettat u dak li d-deċida jiġi iffirmat mill-Presidenza. Hekk iddikjara l-President ta' Malta George Vella meta kien intervistat minn Andrew Azzopardi fuq 103 FM, dikjarazzjoni li għamel mingħajr ma kommetta min se jkun qed jiffirma din il-liġi li għaddiet mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż fl-aħħar jiem. George Vella qal dan meta Andrew Azzopardi semma l-appuntament ta' Frank Bezzina bħala aġent President. Dik kienet parti mill-formula biex tissolva ruħa din il-problema? Jiena ngħidlek bl-iktar mod solenni ma kellix naqsam xejn fl-għażla u n-nomina tiegħu. Sirt naf wara li ġi da, ħaggost intqajt miegħu kif għadt inti tajjeb persuna tieħu pjaċir titkellem magħha, kellna diskussjoni tfittul, però ma kellix naqsam xejn fl-għażla qabel ġie magħżul. Matul dan il-programm ġew diskussi diversi temi fosthom dik tal-ambjent li hija l-qalb ħafna l-President ta' Malta u saħaq li ma jaqbilx ma' żvilupp bla rażan u appella biex nieħdu ħsieb l-estetika. Semma wkoll il-problema ta' traffiku li pajjiżna għadu qed jaffaċċja ta' kuljum. Imma llum jekk tmur fl-irħula tagħna, jekk tmur tara l-bini tiela kaxxi kwadri. Din hija xi ħaġa in-naħa l-oħra wkoll l-istess. Sfortunatament l-infrastruttura tat-toroq kemm se nibelgħu areas bil-flyovers u bl-underpasses u bit-tunnels tgħidli hemm bżonnhom, żgur li hemm bżonnhom, imma il-problema l-infrastruttura jew għaliex qed ikollna bżonn l-infrastruttura. Problema x'inhija il-folla ta' karozzi li għandna, il-mod kif naħsbu fuq it-trasport. Jiena għalija hemmhekk inħoss li t-trasport huwa il-ċavetta ta' kollox. George Vella tkellem ukoll dwar il-ħidma tal-Community Chest Fund Foundation fejn appella lill-Gvern biex isib mezz kif idaħħal mediċina partikolari fil-formularju biex bekk ikun jista' jiġi mejjun kull min hu fil-bżonn. Jiena mhix kuntent bih nitkellem kollox bejn dak li jipprovdi l-Gvern u dak li jipprovdi il-Community Chest Fund, ġifier dak li ma jipprovdix il-Gvern. M'intix kuntent fl-ma sens? M'intix kuntent għaliex jiena nemmen illi bħalma l-Gvern jagħmel miljuni kbar ta' procurement, ta' xiri ta' affarijiet. Għana din nitkellmu illi il-Community Chest Fund l-iktar, per esempio sena l-oħra mhux kulma, wasalna għal 13-14 miljun. Ġifieri meta inti qed tagħmel procurement ta' madwar 10 biljuni, 2000 miljun. Strettament ngħid għaliex l-14 miljun jew l-10 miljuni għalli ma għandux kollha. Ma jittieħdux. Tara tajdu xarax kemm il-darba tkellimt mal-naħa tal-Gvern, ġifieri u nifhem il-problemi li għandhom huma. Però xorti jibqa' l-fatt li meta inti jiena nħoss, u ngħidha ċara, bejn nħoss li għandek mediċina illi jilek tużat 3 snin u nofs. Qed ittik riżultati eċċellenti. Għandek ma' 60 seberruħ fuqha, x'qed jistenna l-Gvern ngħid jien biex din tiġi fil-formularju. Il-President kien mistoqsi dwar ir-riforma kostituzzjonali, il-lingwa Maltija u l-popolazzjoni ta' pajjiżna li skont l-aħħar statistika turi li issa qabżet in-9 miljun, żieda ta' kważi 100,000 fl-aħħar 9 snin.